Fil-Parlament l-eks Ministru Joe Cassar kien qal li Joe Gaffarena ma kellu ebda rabta mad-dar tiegħu. Iżda mbagħad il-Malta Today ippubblikat irċevuta li juriet li kien sar xogħol fid-dar ta' Cassar li Gaffarena ħallas permezz ta' fuel mill-pompa tal-petrol tiegħu. Minkejja dan Simon Busuttil għadu jsostni li hu jemmen lil Joe Cassar. Fil-programm dis-set l-għada li Cassar irriżenja, Busuttil iddikjara hekk. Assolutament. Għadek temmen fil-ġeneralità. Erġa' saqsieli lil min temmen jekk hux il-Joe Cassar jew lil Gaffarena. U ngħidlek lil Joe Cassar bla dubju ta' xejn. Jiena naf li Joe Cassar huwa bniedem ta' integrità. Cassar ħaw kol karozza għal bintu li mbagħad qal ħallas tagħha b'donazzjoni lil Partit Nazzjonalista u sistema ta' sigurtà. Minkejja dan Busuttil qal li dan ma kienx każ ta' riżenja. Ma mhuwiex każ li wieħed ikeċċi mill-partit persuna għax trat karozza jew għax ħadet xi ħaġa minant individwu. Cassar irriżenja min jeddu u issa Simon Busuttil irid il-mertu. Iżda qed ikun innutat kif id-deċiżjoni ma ħadixu. Però id-deċiżjoni ħadha hu mhux inti. Dik is-sabiħ tagħha. Mistoqsi jekk tkellimx ma' ex-ministri oħra biex jara jekk kienx hemm każi oħra simili, Busuttil wieġeb hekk. Le, mhux jiena nivverifika. Busuttil reġa' ddefenda lil Claudio Grek li ma qalx il-verità dwar laqat mal-protagonist tal-iskandlu taż-żejt filwaqt li meta ġie biex jitkellem dwar iċ-ċittadinanza b'investiment attakka r-regolatur Godwin Grima. Għax ma qabilx miegħu għalih ma kellux dritt jesprimi fehma dwar it-tħaddim tal-programm. Xogħlu bħala regolatur ma kienx biex jgħidilna inneħħux is-segretezza jew le. Missu qalilna Dr. Grima jekk hux qed nirrispettaw il-liġi jew le. Mhux jiġi jgħidilna bidlu l-liġi biex ma jkunx hemm segretezza. Dak mhux xogħolok, inti regolatur. Busuttil kien mistoqsi wkoll dwar l-IVF u l-bidliet li jridu l-professjonisti biex il-liġi taħdem aħjar. Jidher li l-opinjoni ta' Busuttil hija ffurmata biss minn xi artikli li se taqra fil-gazzetti. Is-sabiħ tagħha din il-liġi hi illi skont ma rajna fil-gazzetti qed tagħti riżultati tajbin. Daqs pajjiżi le mhux iddawwar rasek, qed tagħti riżultati tajbin dik qed fil-gazzetti ripetutament. Qed tagħti riżultati. Infatti mhux tawkum imma. Jiena qed ngħidlek x'kien hemm fil-gazzetti. Jiena m'iniex espert fil-qasam u segwejt dak li hemm fil-gazzetti.